L-Inter Club Malta, li huwa klub supporters tat-tim Taljan Inter, qed jiċċelebra l-40 sena mit-twaqqif tiegħu. Kien lura fl-1978 li grupp ta' partitarji interisti Maltin ingħaqdu u ffurmaw il-kumitat li jservi ta' pont bejn il-klabb ġgantesk Taljan u l-Benjamin Maltin. Fl-ħarjem fil-każin ta' Inter f'Santa Venera, bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet il-klabb organizza esibizzjoni ta' diversi memorabilja tal-Inter fosthom flokkijiet u 2500 pin tal-ġlekkijiet. Dwar dan tkellimna ma' Marcel Merċiqa li huwa l-president tal-istess klabb. Hija okkażjoni verament speċjali għalina l-membri bikollha li dis-sena qed nagħmlu dan l-avveniment b'ekbi. Parti miċ-ċelebrazzjonijiet hija dil-exhibition li attaraw. Kien ħafna attivitajiet ma' tul is-sena u affajtu ħraqat għadhom bġejjin. Iżda l-ikbar attrazzjoni f'din l-esibizzjoni kienet arma kbira tal-Inter li ilha tinħadem diversi xhur. Fis-17 ta' Wissu li ġej, din l-arma se titniżżel fl-istorja tar-records Maltin bħala l-ikbar arma ta' kull tip f'pajjiżna. Membri tal-kumitat spjegaw ma' One News ix-xogħol intensiv li sar fuqha. Mela, din l-arma damet biex titlesta. Isu daqs inna minn Novembru għaddejn fuqha u għall-iskopa l-Malta Records. U bħala materjal biex inħadmet u hekk magħmula kartun u njam u ment jidħol iż-żebba u hekk. Għall-Kumitat tal-Inter Club Malta it-tragwar ta' 40 sena mitwaqqif huwa wieħed storiku. Diversi membri stqarrew li għalkemm għaddew 20 ta' snin għad hemm l-istess entużjażmu tal-bidu. Il-ħsieb huwa li din il-ħidma titkompla biex tikber il-familja tal-interisti f'Malta. Questa mia speranza è l'essenza, non vivo senza.